Doqli dawk id-diski tal-li moddi li kont nisma mal-Aziza f'daw ta' qamar ilu żmien. Sur disk ġoki u paċenzja din it-talba ħalli nerġa' tlon kien ġeddet il-memorja kollha l-wien. Doq niftakar fik għal dejjem ilek biss irrid l-ewwel tfajla li ħabbejt erġejja lura. Kemm kienu diski żbir biex xejn ma fata żjed għal-wedid tan-namur mhumiex lief diski tifkira. Nibqa' nixtieq għażla li bħal vleġġa tniffet qalba melodija messaġġ ħelu idur mal-kliem. Sur disk ġoki semma l-eku b'nostalġija għax bħalissa li tkun tisma' dejn ir-radju il-programm. Għalek doq ma ninsaq qatt rrid tkun int u ħliefek qatt. Inti xemx bil-wiz sabiħa fil-bajja tal-mellieħa. Għal da żmien konna flimkien għalija int u għalik jien niddedika mill-qalb dawn il-ftit diski tifkira. Dawn il-diski tifkira għalija mimlija tifsira għax meta ħallitni tellet u nsietni sir veru miskin. Doq niftakar fik għal